Pajjiżna se jkollu żewġ kantanti Maltin fl-edizzjoni ta' din is-sena tal-Eurovision Song Contest li se jsir fil-Portugal. Dan hekk kif il-kantanta Maltija Jessica Muscat rebħet il-kompetizzjoni f'San Marino biex bekk se tkun qed tirrappreżenta lil dan il-pajjiż u tikkompeti mal-kantanta rebbieħa tal-Malta Song for Europe Christabel Borch. Representing San Marino is Jessica featuring Jennifer with Who We Are! Bil-kanzunetta Who We Are, Jessica kisbet tifħir fl-aħħar ġimgħat u l-prestazzjonijiet mill-aqwa tagħha issarfu fil-fiduċja tal-poplu ta' San Marino. Fl-istess kompetizzjoni ħasem ukoll Franklin Calleja illi kiseb il-5 post.